Diversi membri parlamentari tal-Gvern iridu li jkun biss id-deputat Prim Ministru Chris Fearne li jitfa' n-nomina tiegħu għal mexxej tal-Partit Laburista. Skont artiklu pubblikat fuq is-sit tal-Malta Today, fih dan il-Partit Laburista bħalissa għaddejjin manuvri sabiex fl-elezzjoni għal ħatra ta' mexxej ġdid ikun hemm biss Chris Fearne li jikkontesta u dan bl-iskop li Joseph Muscat warraf fil-jiem li ġejjin minflok iżomm postu sal-20 ta' Jannar. Jirriżulta li fil-Partit Laburista għaddej pjan mirqum sal-inqas dettal sabiex dawk li wrew interess li jikkontestaw għal din il-kariga jippruvaw jikkonvinċuhom biex ma jitfgħux in-nomina tagħhom u b'dan il-mod tkun evitata t-tellieqa għal-leadership. Jekk ikun biss il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne li jitfa' n-nomina tiegħu u xorta waħda jkollu jmur quddiem id-delegati tal-Partit Laburista sabiex jiġi konfermat. In-nominazzjonijiet jiftħu tnejn li ġej u jgħalqu jumejn wara. Fl-aħħar jiem qed issir pressjoni kbira fuq Joseph Muscat sabiex jirreżenja u dan minħabba dak li qed joħroġ jum wara ieħor mill-investigazzjonijiet brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, dettalji ġodda u inkwetanti li qed jagħmlu ħsara lill-Gvern ta' Joseph Muscat u lill-Partit Laburista.